Inselmu lkom u nilqawkom fi Triq il-Marsa fil-Marsa. U fu l-Marsa s-senajdu. Aw ħafna affarijiet interessanti xi tgħid. Karb! Aw hi! Taf xi tfisser Marsa? Marsa. Leta. Marsa tfisser. Marbut mal-blat jew anke t-port. Port. Qed tifhem? Bħalaw. Bħalaw għalhekk il-Marsa tajjeb. Għalhekk hawnhekk dejjem kien jintuża anke biż minn ir-Rumani, il-Feniċi, il-Biżantini bħala port. Port, eżatt. Fi żmien il-ħakma Spanjola l-art tal-Marsa ħafna raba li kienu f'din ħawi ġiet dikjarata art feudali kienet aw art sinjura, eh? Ekku, u mbagħad li ġara ġi la kassier, il-Gran Mastru, u xtraw għal oġi proprjetà tal-ordni. U dil-Knisja ilha hawnhekk mill-1489. U f'Santa Marija issir il-Quddies. Kienet għalmehru. U fej kun hemm l-Ingliżi bil-fors li tkun hemm ir-race course ta' żwiemel tajjeb u fl-1869 iddeċidew li jieħdu dan ir-raba' saqwiet hawnhekk u fih kreaw korsa ta' żwiemel, golf course, insomma sar magħruf bħala il-Marsa tal-Ingliżi. U bis-saħħa tagħhom ukoll għandna il-komplessi sportivi li għandna llum. U ninsabu hawnhekk fuq l-olja tal-Ġiżwiti jgħidula. Fuq din l-olja, il-kavallir Gian Francesca Bela kiteb l-ewwel storja ta' Malta u kellu l-villa hawnhekk ukoll tiegħu. U mhux hekk biss, fi żmien l-assedju, it-torok ikkampjaw hawn fuq, u mbagħad fi żmien meta kien hawn il-Franċiżi, il-Maltin ikkapparraw hawnhekk għax bdew jagħmlu l-trinċieri u affarijiet hekk hawnhekk. Dan naħatek. U kien hawn ukoll fortizza ta' żmien l-Ingliżi wara l-gwerra. Sakemm eventwalment fuq din l-olja bnew il-power station. Umbat, iktar tard, sa ftit snin ilu, tneħħi tanke l-power station u kull ma baqa' minna dal-monument ħelu. Din il-Knisja tal-Madonna tal-Grazzja inbnet fl-1870 bħala parti mill-proġett ta' Porto Novo. Sewa. Fejn tranġa il-port imbnew skallijiet, mollijiet, ħafna imħażen fosthom tal-faħam. U minn hemmhekk bdew jgħidu lin-nies tal-Marsa. Mursaq il-ħas tal-Marsa. Le, laqmuhom tal-faħam. U tal-ħas tal-Marsa. Sa ngħidilek. Dak huwa s-salib tal-Marsa sar fl-1592 huwa salib tal-Limiti, illi kien juri illi hawnhekk kien propju parti minn ħall-qormi. Kien hawnhekk illi San George preka kellu viżjoni ta' tifel jimbotta karretta żibel illi mbagħad kmandaħ biex jgħinu. U hekk għamel, u din il-biċċa xogħol għamlet impatt kbir fuq San George preka u anke s-soċjetà li beda jwaqaf. U fil-Marsa kellu raġun l-ħabib tiegħi Deni għaliex hemm bosta binjiet li huma verament interessanti. Eżempju, il-biċċerija li ftit jagħtu kasa dil-biċċerija ma hija binja verament sabiħa mbagħad hemm iċ-ċimiterju tat-Torok, iċ-ċimiterju tal-Lut, il-kavallerija u ovvjament Albert Town. U dal-bini ta' warajja ftit kienu jafu bħalma jien ma kontx naf li dan kien eventwalment l-istazzjon ta' tram l-antik. Meta jgħidu lek mursa il-ħas tal-Marsa. Mursa il-ħas tal-Marsa. Mursa. Tmur. Mbass tal-Marsa. Għad hi, ma bat. Namela li għom, x-ħas hi, ma nix il-Marsa zjiet. Ġiele batu kissa il-ħas tal-Marsa. Għala. Inti fejn tfajtaw? Fejta t-kibel. Għala jieġbrok, il-bambin. Li Ersqo, għagġejta z-zibbe, ersqo. ħanajdlek jena. Għax il-Marsa kienaw ħafna ilma. Allura meta jabbatu kissa il-ħas tal-Marsa, kunu jajdu lek biex ta' meċi ħagġa li memx bżonna, għed tifem. Kulħat jikon mil-Marsa ta'? Kulħat. Ekko. Kulħat. Ek tal-limtu kama kompost sabiħ. Mursa il-ħas tal-Marsa. Mur.